Merħba tfal, grazzi tal-illumina qazzu magħna f'dan il-ftit ħin li se ngħaddu flimkien. Nispera li tieħdu gost magħna, ħanaqraw flimkien, se nieħdu gost, se nilagħbu u nittama wkoll li forsi nitalmu xi ħaġa ġdida wkoll flimkien. Hawnhekk tafu x'għandi f'idejja? Kamaleonte. Tafu tgħiduli xi ħaġa fuq il-kamaleonte? Jgħab jiekol insetti. Jikoll insetti vera? U jbiddel kuluri. Jibiddel il-kuluri, tafu għalfejn ibiddel il-kuluri? Għalli jistaħba mażamri jek jikun fuq. Marka għadra jisir għaddar. U hekk ma jkunux jistgħu jarawh. L-edewa tiegħu hux vera. Kun fuq ġakkannella jista' jaqbadhom. Ekku, mela l-kamaleonte tfal ibiddel il-kuluri għal ħafna raġunijiet. Jekk pereżempju ikun qiegħed fi klima kiesħa qed iħoss il-bard, x'taħsbu li jiġri? Jiskura jew jiċċara? ċara. U jekk ikun fi klima sħuna, x'taħsbu li jagħmel? Jiskura iżjed. Mela l-kamaleonte jbiddel il-kuluri jekk kienu rrabjat, jekk kienu irid jinħeba mill-għadu, jekk irid jinħeba biex ikun jista' jiekol l-ikel u jista' wkoll ibiddel il-kulur biex jidher. Mela għandu raġunijiet differenti għalfejn il-kamaleonte jbiddel il-kuluri. Tafu tgħiduli xi ħaġa oħra dwar il-kamaleonte? Tafu tgħiduli xi ħaġa dwar għajnejh? Tafu li l-kamaleonte jista' jdawwar għajnejh 360 grad. Jista' jiġifieri fl-istess waqt bajn waħda ikun qed iħares il fuq u l-din in-naħa pereżempju, u blajn l-oħra jista' jkun qed iħares il-din in-naħa u l-isfel. B'hekk ikun jista' ilaħħaq ma' dak kollu li jkun qed jiġri madwaru. Però is-smigħ tiegħu ma tantx huwa tajjeb. Ġieli rajtu xi kamaleonte intom? Iva. Fejn ġieli rajtuhom fejn? Id-dar. Id-dar? Iva. Ġieli kellna xi kamaleonte hawnhekk? Iva. Għandna Malta kamaleonte veru. Ma fid-dinja hawn madwar 200 speċi differenti ta' kamaleonte, il-maġġor parti tagħhom però jinsabu f'Madagaskar. L-iżgħar kamaleonte u l-ikbar kamaleonte it-tnejn insibuhom f'Madagaskar. Issa llum għandna storja. U allura fuq xiex taħsbu li hija l-istorja ta' Il-kamaleonte. fuq il-kamaleonte. U tafu x'jismu l-kamaleonte tagħna? Le. Il-kamaleonte tagħna jismu Leo. Leo il-kamaleonte. Dan huwa l-ktieb li ħanaqraw magħkom illum. Hawnhekk għandna dan l-isem. Dan l-isem tafu ta' minnu? Ta' Natalie Portelli. U Natalie Portelli x'għamlet? Pinċiet u kitbet l-istorja. Tajjeb, għalhekk għandna l-isem ta' Natalie Portelli mal-faċċata. X'qed taraw iżjed fuq quddiem ta' dan il-ktieb? Kamaleonte. U barfet. U dudu. Ladybug ġurġa. Mela għandna l-farfet. U Għandna dan id-dudu. id-dubana. Għandna dubbina. Għandna Għanna kola u għanna għandna iżnazan. Tajjeb. Mela ħarisna lejn quddiem tal-ktieb. Imissa jiena ħandawwar fuq wara ta' niftakru x'ngħidula li għandna. Ħarsetta. Bravi, il-ħarsetta jew it-titwila għax meta naqraw din inkun qegħdin nagħtu ħarsa ħafifa lejn dak li hemm fil-ktieb. U jiena ħanaqra il-ħarsetta. Leo l-kamaleonte ma jridx jistaħba aktar. Ħarsu lejja! Beda jikkonċentra kemm kellu ħila u sar minn kull lewn. Imma x'jiġri meta kamaleonte ikollu ħafna kuluri? Tridu x'nibdew il-ktieb ħalli naraw. Tajjeb ferm. Mela, dan il-ktieb kif qed intaraw jiena selliftu mill-librerija. Naf li bħalissa l-librerija ta' ħalsafi tinsab magħluqa, iżda bżax la darba jgħaddi kollox u l-librerija terġa' tiftħu, ejjew u intom ukoll tkunu tistgħu tisselfu dan il-ktieb. Mela, Audrey tibda inti l-ewwel.
qed naraw hawnhekk? Kameleonte, jinbidel. Ħanibda naqra tajjina. Leo l-kamaleonte jinsab fuq siġra. Jaf jistaħba sewwa. Meta jkun fuq zokk kannella jsir? Kannella. Meta jkun fuq werqa ħadra jsir? Aħdar. Ekku. Kemm huwa faċli għal Leo l-kamaleonte biex jaqbad l-insetti? Għaliex taħsbu li huwa faċli għal Leo l-kamaleonte? Għax meta jkun fuq warda ħamra jisir aħdar. U fej meta jkun hemm insett fuq il-warqa ħadra jista' jaqtuh. Għax l-insetti ma jarawx għax ikun l-istess kulur. Ekku. Mela hekk jirnexxielu jaqbad l-insetti iktar faċilment għax l-insetti ma jarawx. Tajjeb, Ġulja li hemm fidejk issa. Issa Leo l-kamaleonte ma jridx jistaħba aktar. Jien sabiħ ħafna, irrid li l-annimali l-oħra jarawni u jħarsu lejja. Leo l-kamaleonte sejjaħ l-iżrinċijiet. Ħarsu lejja! Ħarsu lejja! Taħsbu li se jaraw iż-żrinċijiet? U għaliex? Għax jgħat fuq warda Werqa ħadra ħadra u aħdar. u huwa aħdar. Mela ħanaraw x'ta. Iż-żrinċijiet ma rawx kameleonte aħdar fuq werqa ħadra. Kamaleonte sejjaħ lil Ġiġi, lil Ġiġa u lil Ġoġo. Ħarsu lejja! Ħarsu lejja! Ġiġi, Ġiġa u Ġoġo ma rawx kamaleonte kannella fuq zokk. Kannella. Kannella. Ekku, Leo l-kamaleonte ma ħax gost li ħadd ma seta' jarah. Min jaf x'jiġri kieku l-kulur ma jkunx l-istess bħal. Naraw. Leo l-kamaleonte niżel minn fuq is-siġra, beda jikkonċentra kemm kellu ħila. Naraw, għala għajnejh u qed jikkonċentra. Tridu x'namlu bħalu. Issa, nagħlqu għajnejna u nikkonċentraw. Issa, kulħadd jalaq għajnejh. Nikkonċentraw issa, ħanaraw. Ejja ħanaraw ġara xi ħaġa. Ġara xi ħaġa. Iva. Meta jkun fuq sokk kannella jisir aħmar. Jider issa taħsbu. Iva. Ħanaraw jidirx. Leo l-kamaleonte sar Aħmar. ħarsu lejja, ħarsu lejja. Qal l-iżrinċijiet. Kemm għandek kulur sabiħ? Qalu żrinċijiet. Raw iż-żrinċijiet issa. Issa jidher veru. M'għadux l-istess kulur tal-weraq jew tat-zokk. Tul il-jum, Leo l-kamaleonte baqa jipprova jibdel il-kuluri sar Rosa fuq ġebla. ġebla grisa. Jidher hawnhekk. Iva. Jidherux. Mhuwiex gris bħal ġebla, huwa roża. Sar kważi Iswed. fuq ramel. Isfar. Jidher issa. Iva. Jidherux. Mhuwiex Misu isfar. kannella bl-isfar. Iva, wara kanna miktub isfar però. Il-computer. Iva, ma għandna miktub iswed però. Misu kannella. Sorry.
sar Viola. fuq fjura Oranġo. u Oranġo. fuq fjura Viola. jidher issa Iva. jidher ngħid. Ħarsu lejja, ħarsu lejja. Qal lil Ġiġi, Ġiġa u Ġoġo. Kemm għandek kulur sabiħ? Qalu Ġiġi, Ġiġa u Ġoġo. Raw issa da tlieta. Iva. Jidher issa. Leo ħaseb li kien l-isbaħ kamalejonte tad-dinja. Meta qabdu l-ġuħ, mar lura fuq is-siġra. Leo l-kamalejonte mar fuq it-sok favorit. Stenna fuq l-istenna biex jaqbad insett. X'taħsbu? Is-soltu jkollu bżonn jistenna ħafna biex jaqbad insett. Soltu le, hux vera. Għax soltu l-insetti ma jarawx u allura ikun jista' jaqbad l-insetti mill-ewwel. Jista' jaraw għax jgħatoranġu jisu fl-aħmar. Qed jidher ħafna bħalissa. Beda jħares lejn il-kamalejonti l-oħra li bdew jaqbdu l-insetti bla problemi. Zaqqu bdiet tgorr. Kemm kellu ġuħ. Ġieli tibda tgorr zaqkom. Le, qatt ma tkunu bil-ġuħ, ġieli. Ġieli tkunu bil-ġuħ. U hekk ġralu l-kamalejonte. Beda bdiet tgorr zaqqu għax kien ħafna bil-ġuħ. F'daqqa waħda, Leo l-kamalejonte ra l-insetti fil-qrib. Lanqas laħaq ħareġ il-sienu. L-insetti raw il-kuluri sbieħ li kellu u ħarbu. Xi ġmiel ta' kamalejonte qalu bid-daħqa l-insetti. Qed jitku bih hawnhekk. Għax ma jistax jikolhom. Ekku qed jinkuh. Qed jgħidulu kemm inti sabiħ. Għax jafu li hu ma jistax jikolhom. Mela ħatfu ċ-ċans biex ikunu jistgħu jinkuh. Waħda, Leo l-kamalejonte ħassu taċċajt. Kamalejonte b'ħafna kuluri ma jistax jistaħba bħal wieħed kannella. Leo l-kamalejonte induna li biex jaqbad l-insetti ma jistax jibqa' b'ħafna kuluri. Beda jikkonċentra b'kemm kellu ħila. Nirġgħu nippruvaw nikkonċentraw. Isa, nagħlqu għajnejna. Nikkonċentraw isa. Forsi ma tafx kif jirnexxielna nieklu. Konċentrajna biżżejjed? Ejja ħanaraw. Reġa' sar il-kulur tal-ambjent ta' madwaru. Allurwieħ, x'kulur sar reġa'? Kannella fuq sak kannella u ħaġa fuq warqa ħadra. Se tajli jiekol hekk hux veru. Tix naraw u x'ħajr nexxielu jiekol issa. Aħjar ma nurix ruħi wisq, qal Leo l-kamalejonte. Inkella nibqa' bil-ġuħ. Imma kultant darba Leo l-kamalejonte beda jikkonċentra b'kemm kellu ħila. Aħna medniex illi aħjar jibqa' l-istess kulur biex ikun jista' jiekol, mela kif se jerġa' jikkonċentra dan? Għalli meta jaqtu l-ġuħ jibda jikkonċentra kemm kellu ħila, u mbagħad meta l-annimali jaraw u meta ma jkollhomx ġuħ, jerġa' jikkonċentra kemm kellu ħila. Ejja ħanaraw.
Kura msalla. Sabiħek, Iva. kull kulur sar. Taħsbu li kontent? Iva. Mela, meta jkun irid jiekol, x'jagħmel? Jikkonċentra u x'kulur isir biex ikun jista' jiekol. Aħdar? Aħdar fuq warqa ħamra. U kannella fuq sokkannella. Imma meta jrid jidher, jikkonċentra u jsir. Kull Ekku, Għaġobkom tfal dan il-ktieb. Iva. Tajjeb. Tafu se nagħmlu issa? Loba. Ħanamlu logħba. Ħanispjega daqsxejn il-logħba x'inhi. Mela, aħna ħankunu qegħdin nisfnu u nilagħbu fl-istess ħin. Ħankunu qegħdin nisimgħu id-diska ta' Travelers. Ħankunu qegħdin nisfnu magħha x'ħin il-kanzunetta tieqaf, ħanwaqqafha jiena. Intom tridu tmissu il-kulur li ħanajjat jiena. Issa ħna hawnhekk ma tantx nistgħu niġru lemmu law għax inkella ma tibqgħux tarawna, imma intkom tistgħu tmorru tiġru ma fejn tridu u tfittxu il-kulur u tmissuh bidejkom il-kulur li ħankun qed ngħid jiena. Ftemna? Issa, qumu minn hemm. Issa ħanisfnu. Leo l-kamaleonti jrid isir aħmar. Tajjeb, inti jodri jensib taħmar. Tajjeb, iż-żarbu, intom sibtu kulur aħmar. Tajjeb, mela ejja ħankomplu nisfnu. Leo l-kamaleonti jrid isir isfar. Tista' tmiss l-istess ħaġa tista'. Tajjeb, bravi. Kulħadd għandu xi ħaġa safra fil-qrib. Bravi. Iva, hemmhekk għandna l-farfett isfar, tajjeb ħafna. Mela ejja ħankomplu nisfnu. Leo l-kamaleonti jrid isir aħdar. ħafna aħdar hawnhekk, tajjeb. Intkom għandkom aħdar ukoll? Għandna l-biċċa mill-kamaleonti hija ħadra aħna. Ejja ħanisfnu. Leo l-kamaleonti jrid isir abjad. Jisis abjad, abjad. Abjad, abjad. Tajjeb, kulħadd għandu xi ħaġa bajda fil-qrib. Tajjeb ħafna. Mela ejja ħankomplu nilagħbu u nisfnu. Leo l-kamaleonti jrid isir rosa. Tajjeb, urjom ir-roż, Adrian, urjom ir-roż għandekom il-qalsiet, dur, Ġulja lil, dur. Tajjeb, ħafna, kulħadd għandu xi roża ħdejh. Tajjeb, ferm. Mela nkomplu nisfnu? Komplejna.
trid isir iswed. Fire sweat. Black, black, black. Tajjeb, il-laptop. Black, black. Right. Ejja ħankomplu mela. Iswed naħseb kulħadd sab, mhux vera. Ejja. Komplejna. Leo l-kamoleron trid isir blu. Bravi, ta' tiġi darkom. Tajjeb. Ħankomplu nisfru. Sibtu blu intom, mela ħankomplu. Leo l-kamoleron trid isir oranġo. Ħarsu Leo Trijan, ħarsu Leo Trijan. Oranġo. Tajjeb. Oranġo, ejja ħankomplu. Leo l-kamoleron trid isir grease. Issa grease, hemm xi ħaġa griża fil-qrib? Aktar forsi diffiċli l-grease. Hawnhekk jekk iħarsu sewwa lejja jaraw xi ħaġa griża. Anti mal-flok. Ajjeb ferm. Isa, naħseb wasalna l-aħħar waħda ta' ejja ħanamlu l-aħħar waħda, ismu tal-aħħar. Leo l-kamoleron trid isir kannella. Tajjeb ħafna, all right, ħallu hemmhekk. Duri. Kannella u ħafna kannella wkoll. Intom sibtu kannella? Biżejjed daqshekk duru issa erġgħu poġġu fil-qiegħda. Tajjeb. Nispera li ħadtu gost, nispera li din hija l-logħba li tistgħu tkomplu tilagħbu d-dar fil-waqt li qegħdin ġewwa, nispera li qegħdin tibqgħu ġewwa u tkomplu tobdu u nisimgħu dak illi qegħdin jgħidulna. Sa dan it-tant nittama illi qegħdin taqraw, naf li l-librerija magħluqa kif qedtilkom, però dejjem tistgħu tiddownloadjaw il-libi minn fuq l-internet u hekk tkunu tistgħu tkomplu taqraw minn fuq il-mobiles, tablets tagħkom. Ringrazzjament speċjali lill-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi, b'mod speċjali lis-Sur Jew Ħammula għal din l-inizjattiva. Ringrazzjament ukoll l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u lill-Malta Libraries. Grazzi tal-li kontu magħna u nispera li terġgħu tkunu magħna. U kif dejjem nagħlqu aħna 3, 2, 1 il-qari tal-ġen! Nerġgħu niltaqgħu!